Għawċinu Maltin. Naħlef li kien kieku kelli dubju li kien ommi jew missieri minix ħanoqgħod ngħid li kien ħaddieħor. Imma naf żgur li ma kienu huma. Għalhekk qiegħda ngħid. U qiegħda nipprova nagħmel dal-interview biex il-verità joħroġ. U jekk hemm xi ħadd, jekk joġobkom għejnu. Forsi kien xi ħadd mill-ħabib tiegħek li taħsbu li kienu. Just xi ħaġa żgħira dik li tkun trid tiċċaqlaq daqsxejn u tgħin daqsxejn il-każ. Għax dak li nista' jekk tgħinu daqsxejn ma tistax tgħid il-verità joħroġ. Xejn ma rrid iktar. U qed nagħmel dan għal uliedu wkoll. It-tfal ma rridunix għalu li għalfejn ma ħadd tiftaħ il-feruta. Jiena min huhom jaf jiġifieri u naf li ċerta li ma kinux huma għalhekk qed nieħu ċans. Għax kieku kelli dubju ma kontx nagħmlu dan l-interview. Imma naf u minn int jekk inti ħaj taf x'jiena ngħid u taf li qed ngħid il-verità.